qal: kontu tafu li fit-23 ta' Settembru niċċelebraw il-Ġurnata Internazzjonali tal-Lingwa tas-Sinjali? U kontu tafu li fis-26 ta' Settembru niċċelebraw il-Ġurnata Ewropea tal-Lingwi? F'dawn il-jumejn niċċelebraw modi differenti ta' kif nistgħu nikkomunikaw ma' xulxin. Għalkemm huma lingwi differenti, xorta aħna għandna niftakru li aħna aħwa ta' xulxin. Il-prayer speech tal-lum jisimha il-sir komuni u għalija għandna bżonn aċċess għall-internet, valuri jew feltpens u karta vojta. Ikteb il-kelma għaqda f'nofs il-karta u mbagħad permezz tal-internet fittex il-kelma għaqda b'linki differenti, pereżempju Unity bl-Ingliż, Unità bit-Taljan. Ikteb dan il-kliem fejn trid fuq il-karta bil-kururi u mbagħad żejjena kif tixtieq. Kif lesti, weħħed din il-stampa x'imkien fejn meta tara tfakklek li aħna wkoll aħwa u għalhekk għandna dejjem inkunu fl-għaqda ma' xulxin. Inġabar ftit fi-skit u irringrazzja lill-Alla tal-varjetà li ħalaq, varjetà ta' pajjiżi, lingwi u kulturi. Saħħa ħbieb sakemm nerġgħu niltaqgħu.